Min-nhar l-4 ta' Lulju 5 skejjel madwar Malta u Għawdex se jiftħu l-grounds tagħhom biex il-ġenituri u wliedhom ikunu jistgħu jqattaw il-ħin liberu tagħhom hemm. Din hija inizjattiva miftuħa għat-tfal kollha, iżda maħsuba b'tali mod li tagħti serħan il-moħħ lill-ġenituri ta' tfal bl-awtiżmu. Tkellmet dwar din l-inizjattiva mart il-Prim Ministru u ċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat. Hija qalet li dawn il-5 skejjel magħżula huma l-iskejjel adattati għal dawn it-tfal għax permezz tas-sigurtà li joffru il-ġenituri m'għandhomx għalfejn jinkwetaw dwar is-saħħa tulidhom. Namlu appell biex dawn l-iskejjel jintużaw. Qegħdin hemm biex il-ġenituri li għandhom it-tfal din il-kondizzjoni kemm jista' jkun jiġu hawnhekk ħajsibu spazju li jilqagħhom, jistgħu jilagħbu, jistgħu jagħmlu picnic, jistgħu joqogħdu bil-kwiet, jiġru u l-ġenituri tagħhom ukoll isibu ftit ħin ta' mistrieħ li tant ikollhom bżonn. Valerie Brinkat, om ta' 3 tfal bl-awtiżmu, tkellmet b'mod pożittiv dwar din l-inizjattiva. Anke għaliex il-ħajja ta' tifel bl-awtiżmu toffri diversi sfidi. Apparti l-istress kbir li konna fil-familja, u anki fl-ambjent forsi tal-iskejjer jew meta nkunu barra, is-sens li t-tfal tagħna m'għandhomx sens ta' periklu. Aħna t-tfal tagħna rridu noqogħdu sebgħinejn fuqhom bħal tfal oħrajn iżda m'hemmx etajiet, jiġri m'hemmx milestones li forsi meta jikbru dawn it-tfal nisa ngħidu wara nserħu moħħna li nisa nieħdu ħsieb li jista' jfendu għal rashom. Il-5 skejjel magħżula huma l-Iskola Primarja ta' San Pawl, l-Iskola Primarja ta' Ħattart u dik ta' Marsa Xlok, l-Iskola Primarja tal-Fgura u f'Għawdex l-Iskola Primarja tax-Xewkija.